I had a dream the other night. Bħalissa qed ngħixu l-istorja. Malta flimkien mal-bqija tad-dinja għaddejja minn żmien stramb. Dinja parti mill-istorja illi ngħaddu minnha. Iva, dan huwa żmien stramb, meta biex inbżgħu għal xulxin irridu nżommu l-bogħod minn xulxin. Meta biex lil tħobbu triħ tassew tħobbu, la trid tbusu lanqas taħlqu. Żmien laqat meġin qabel. Imma tiflek tajjeb niftakru li missirietna wkoll għaddew minn żmien jibes, għaddew minn żmien li għexuh bil-kuraġġ u ħarġu minnu. Dawk minnkom li għadkom żgħar il-qudiem qed ikolkom ċans tirrakkuntaw u li tulitkom iż-żmien diffiċli għextu dik ir-rebbija stramba tas-sena 2020. Imma tajjeb dak iż-żmien tiftakru wkoll li intom kontu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Ġifier li intom tajtu semkom. Is-sem tagħna huwa sem tas-sew xkejken ħdien dawk li qed jagħtu it-tobba u l-infermiera u ħafna volontiera li dawn minflok jissakru ġewwa qed joħorġu barra jipperklaw ħajjithom għalina. Fl-istess ħin qed naraw ukoll tifjorixxi l-kreattività tal-poplu. Il-Facebook kif tafu intom mimli bidejat ta' kif wieħed jista' jqattar ħin ġo daru permezz ta' attività fiżika, tal-arti, tal-mużika u tad-delizzi li forsi ħafna minnhom konna insejnihom. U fuq kollox biċċajt, anke biċċajt, kemm hu sabiħ li anke f'da żmien diffiċli ma ninsewx kif nitbismu. U fuq kollox bil-qari. Jekk il-ħbieb tagħna ma nistgħux nanquhom, għandna ħabib li nistgħu nanquh kemm irridu. Il-ktieb. Iva, dan iż-żmien diffiċli idum kemm irridu aħna. Jekk nobdu l-direttivi tagħna u nagħtu semna, il-kuruna ta' dan il-koronavirus nafu nibdluha f'kuruna tar-rebħa. Insemmilkom.